Il-ftim tal infermiera dwar ftajm settorjali ġdid si ser investiment fi professjoni li importanti ferm fi servizz ta' saħħa u għallura servizz saħjar li l-pazjenti ta'na. Dan kien il messanġ tal tal-Prem-ministru meċċej laburista Roberta Bela, waqt intervista fuq One Radio, is-sebt fil-odu, e kif l opravazzjoni b tal-ftim settorjali ġdijt għall infermiera u l-ujibel b'vot vot b, b ta' 87% il-ġima fil-axija. Fost il kondizjonijiet aħjar li se l-infermira u l-qwibel u ma li fkull graħt se jkunu management allowance u 6.6 l-infermira u l-qwibel kienu jaħdmu bħala parti me roster taħhom se jkunu mħalsin birrata ta' overtime u mux bi flat rate fost uħrajn. Il-Prem-Ministru Roberta Bela għal li bdan il ftajim l-infermira se l laqwa pagi u laqwa kondizjonijiet laqat kellom. Dan il-ftajim li wasalna liħ, l-infermiera u l-qwiebel se jkollhom l-aqwa pagi illa -dan il qatt f'dan il-pajjiż. Se jkollhom l-aqwa kundizzjonijiet ta' xogħol, l-aqwa allowances il qatt kellhom għandek prattiċi li jmorru lura għal numru ta' snin illi se nibdluhom f'dan il biex jitrasformaw ruhom f'kundizzjonijiet ta' xogħol aħjar. Il-Prem-Ministru Roberta Bella remarka li l-MUMN rat li jemżun li ġu attrattati iktar nis li jindawun il-professjonijiet importanti li biex titħolla li jom irriti limħabba il pazjent Għalek ftejm kollettif li joffri kondizjoni tal xolb saħitom u għapass importanti favur dan lan. Doktora Bella għal u għato sodisfazzjon li l-istess impen li għera al l-gvern għale xirin ta' ftejmit kollettivi uħrajn fostum għal-forzi tal-ordni f'pajizna issa se jiġi fl il fteem importanti importanti għall-infermira u l-qwibel. Ma kollu l-Prem-Ministru spiega li dan il bil l-favur f'timit aħjar għal-ħaddim għamaltin u għawċin ma jkunx possibli minar l-pajiz b'ekonomija li tikber ikber sostenibbli. sostenibli. Illi irriti kollok pajis illi dejjem jinsab miex il-qoddim li għandu ekonomija tijaw li hija wahda t tikber u naturalment tamel dan b-mod sostenibli, għalek illi kontinuament nisħaq fuq dan it teħi ta' deċiżjonijiet biex inkomplu immexuħ il-qoddim dan il-pajis u ekonomikament inżommuħ dejjem wieħed b'saxħtu. Il-Prem-Ministru għalu kol kif il-Budget li jmissi jkompli jittihdu inizjattivi favur dan il-għan għalli pajizni jibqa fuq u dimnet fl-Europa fuq zdawk ekonomiji li juħol u Intant il-Prem-Ministru sosna li għal kamil hidma f'dawn l-uqsma ija importanti l-esperienza li tinżel fitri u titkellem man nis li ġeji min setturi differenti tal-ħajja tibqa kruċjali fassil tal-politika tal-gvern. Il-Prem-Ministru temjajt li l-iktar importanti u għalli tal poplu ma' għalli rispettu bil il-poplu malti wawċi dejjem meċa u jibqa għoddim. l Li tara poplu tant maqut, poplu wawċi poplu malti, tant uħob il-xurxin, tant jirrispetta l-xurxin. Kull meta dan il-pajis kien maqut, meċa l s sfidi kbar kanna. Dal-ħar tlet snin kanna bizbis l-sfida tal-pandemija li kienet wahda massiva, għax konna maqudin imxejna l-qoddim u jekk nibqaw ma' qoddim ikunu xie kunu l-sfidi li ġuwa pajizna minnom nuħol u opportunitajiet nibqaw mxin l-qoddim briz dan il-pajiz li l-kolka maħna tantin